Bella, il-kanzunetta ta' Malta tal-Eurovision 2026 f'Mejju fi Vienna. Qed iddur bosta pajjiżi f'tur promozzjonali madwar l-Ewropa. Il-kantant Aiden jinsab f'nofs dan it-tur b'waħda mill-aħħar waqfiet tiegħu tkun il-Greċja. Min kapitali Ewropea l-oħra, Aiden kien ukoll mistieden il-Melody Festival in Final Pre-Party fi Stokkolma l-Iżvezja. All the nights that you dance with me by the sea, they're calling me. Kien ukoll il-Bulgarija u San Marino bħala mistieden esklusiv fil-Festival Nazzjonali tagħhom għall-għażla tal-kanzunetta għall-Eurovision. Fil-Litwanja, Aiden kien mistieden speċjali fuq l-istazzjon nazzjonali tagħhom. On the way all-arena. Fuq livell Ewropew, l-Eurovision igawdi popolarità kbira, tant li l-fans tal-Eurovision fil-pajjiżi Baltiċi vjaġġaw biex jaraw lil Aiden ikkanta live fil-pajjiżi li qed iżur. Bella se tkun interpretata minn Aiden fit-tieni semifinali tal-Eurovision il-ħamis 14 ta' Mejju b'xandira diretta li tintwera fuq TV.